Il-Partit Nazzjonalista attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa fil-każ ta' sejba makabra ta' katafru ta' raġel li nstab imqattaf f'Bagalja il-barra mix-xatta ta' Sliema. Dan anke waqt li l-Pulizija kienu qrib ħafna li jsolvu dan il-każ kif kien diġà qed jiġi rapportat li kienet għaddejja tfittxija għar-raġel u effettivament ġie arrestat ftit tal-ħin wara kif irrapportat mill-istess Midja Nazzjonalista. Waqt li kwotaw tarif żvelat mod esklusiv minn One News dwar it-tfittxija għar-raġel li seta' kien involut fid-delitt makabru wara li xtara mannara minn ħanut fin-Naxxar, in-net xorta waħda għażlu li attakkaw lill-Kummissarju bl-istess stil tas-soltu biex jiskreditaw lill-awtoritajiet b'mod partikolari fejn ikun qed jiġi reġistrat suċċess wara l-ieħor. Il-ħamis filgħaxija, il-Pulizija ħabbret li kienet arrestat fl-imsejda Kolombjan ta' 43 sena waqt li ġie arrestat ukoll raġel ieħor ta' 39 sena mill-Portugal. Minkejja il-Pulizija kienet f'fażi delikata li ssorvi dan id-delitt, il-Partit Nazzjonalista oġbu juża il-midja tiegħu biex jattakka lil Gaffa u jgħidu li dan għadu ma tkellimx mal-ġurnalisti. Kemm il-darba dan il-każ jiġi solvut f'ħin relattivament qasir, isaħħaħ ir-rekord li l-Korp tal-Pulizija għandu fejn jitlu delitti f'pajjiżna tant li ma kien hemm l-ebda omiċidju fl-aħħar 6 snin li ma ġie solvut.